Inselmi l-kom. Għan Malta ija lajra ta' bosta pajizi madwar dwar dinja. U birraġun. raġun Għanna pajiz ċkejken. Moni bidġbil naturali, kultura u tradizjonijiet. Malta toffri da' kollu li fit il-turist. Il-bahar kaħlani li dawar di it Il-temp aktar sħun u xemxi mil-maġor part tal-pajizi ewropej. L-istoria vasta li għadda minnu dan il pajjiż u li tista tiġi apprezzata fatt ta' binijiet, ta' tempi, ta' monumenti storiċi. Il-kultura u tradizjonijiet ta' nazzjon tuli u qalbu tajba li saħansitra sitra għandu li l-sin uniku tijaw. Dan il-klim ta' tefħir jajduh il-ħafna barranin din ta' għamaħħom anka euro-parlamentari. Iżda turisti ma jaqawx mis-sema għal ħafna minnu għiġu bl biex jikollok settur ta' turizmu b-saħtu u ta' suċċess tritt taħdem u tippjana fit-tul u tritt toħlo opportunitajiet ġodda f-settur li dejjem qed jevolvi. Tritt te telimina kemm jista' jkun ostakoli u dawk l-affarijiet li gerxu li turisti ovvjament dejjem b'rispett sħiħ lejn n nies tal-post għax kollox il-pajjiż huwa tagħhom mhux tat-turist. Propju nar il-27 Settembru kien jum dini għat fejn fieħt tqajmet kuxjenza dwar l-importanza ta' turizmu f'dak li rigwarda il-valuri soċjali, kulturali, politiċi u ekonomiċi. F'Malta kena għatta attivitajiet fejn fost oħrajn Heritage Malta, offri tħur bxejn il-publiku għallat ta' mużewijiet f'pajizna. Għal pajizna, il-settur ta' turizmu u ta' importanza straordinarja u minn din l-industrija jgħallu lajxin ta' xom għalu f'gbar ta' maltin għawċin. Fil-Parlament Ewropew u koll tfassal pjan fit-tul għat turizmu sostenibli fil-Ewropa fej edha importanza kbira l-turizmu marittimu u tal-kosta. U dan jolqod mot dirett li l-Malta u li l-pajizi l-oħra li misum għal-bahar. U għaffermi importanti li nħarzu l-ambjent l-ewel netta li nas stess koll biex meta turistiġi f pajizna jisib gżira mux biss sabiħa izdaw koll nadifa fil-fatt, xej ma kienet aħjar sabiħa meta fl-ħar ġimat ta' sajf kenna l-ħmieċ mill irtsista tal-ħut jinfiresh u il-bahar ta' bosta bajjit popolari. Dawnu maffarijiet li ma nisto inħallu ħallu għom għaddejn xejn mu xejn u jiritu kunem diġijiet u regolamenti ċari li jiġu osservati mill kulħat. Infatti, il-gvern ħat sjoni minnu fiħ biex li situazzjoni tirranġa. Taħt it-mexxija ta' Gvern Laburista qegħdin jinkissru bosta records ta' li huwa ta' turisti li jżuru l-Malta taħt it-mexxija kompetenti tal-Ministru Zammit Lewis. Il-Gvern Malti qed jiċċella fil-qasam ta' turizmu iżda l-ħidma trid tkompli bla rażan għax il-kompetizzjoni hija qawwija u dak li fl faċli jaħrab minn idejna. Irridu naħdmu 8 feet ma' sħabna l-Ewropej fuq strateġiji komuni li għandhom iwasslu biex l-Europa tkun id-destinazzjoni numru 1 fil-dinja. Ista fuq kollox, ma jridux li ikunu turisti bis li jihdu għoz Malta u l-ġmil taħħa. Jridu nkunu aħna fuq u dim li nkunu gburin pajizna għaxanna biex. Grazzi li l u t-telespettatori tijek.